Taħseb li darba kien bizzejiet, mux hekk għax l-axħar li ftaħt ħalq naf li kulħadd xtaqni mejjed. Kien hemm ukoll min qalli biex niftaħ ftit moħħi biss dan id-tifel qatt ma fehem jien niġi bih. U dan il-kliem nibqa' nwaddu fiċ in-nies, u se nibqa' l-istess fit-teatru jew waqt il-quddies. Tista' tgħid li jien iżies mhux problema, nixtieqek tifhem ħaġa waħda li mkelma l-Malta dreda. Issa fimt forsi ftaħt moħħok meta se tieqaf tajt man-nies li inti għala bib. Tipprova timitani bla ma taf ikkalkulani qabel tibda takkużani taf li minn teħad speċjali. Ismani, ħankelmek, tipprova l-darba nfehmek. Il-arti biex faċli, kapaċi tkun biex tgħaddi. Kun nafni, arani qabel tparla minn wara dari. Issa aħna ġatlaqna prova aħna dejjem konna tfal l-istess l-arloġ ħarab iżmin telaq biex wasal dan il-progress. Hip-hop l-interess għaf li Malta qiegħda fil-proċess. Jien ikolli nsaqsi mistoqsija fejnhom il-cojones. Tal-istil nista' ngħid li sar irkant għax li kieku ma tismax li ma kienx għal Tony San. Xorta nibqa' nesprimi fl-aħħar it-turini għax jekk nitlaq naf li Malta tibkini. Ismani, ħankelmek, nipprova l-darba nfehmek. Fil-arti biex faċli, kapaċi tkun biex tgħaddi. Kun nafni, arani qabel tparla minn wara dari. Issa aħna ġatlaqna prova sibna ġod id-daħna. Ġib il-qeda u ibla tlet kalmanti għax issa ngħid li wasal fl-aħħar parti nibqa' nġiblek dawn il-fatti ċatti nwaqqa dawn il-karti kunna fil-li għad nimpatti. Infatti nibqa' nirribatti nixtieq ngħidlek grazzi tal-li smajtni tal-li kont hemm intik tal-kullajtni. U fil-front inħares fil-font u il-maħdin tfajla ħelwa dur waħida għaw fit-ton. Inżilt biex forsi nara din xi trid tista' taħseb ġara wara taħt l-effett ta' ħafna. Ismani, ħankelmek, nipprova l-darba nfehmek. Il-arti biex faċli, kapaċi tkun biex tgħaddi. Kun nafni, arani qabel tparla minn wara dari. Issa aħna ġatlaqna prova sibna ġod id-daħna. dak li nagħmlu apposta dejjem kellna risposta. Mit-toroq ta' Malta jiena nibqa' nissokta. Nħares lejn sħabi nwaqqa' din il-proposta. Ħajkolli ndabbar rasi ta' hip-hop bil-mosta. Bien.